f'tem sajfi u b'xemx tiżreġ, il-ħadd filgħodu t-telet it-13 edizzjoni ta' Festa Frawli li ġibdet eluf ta' nies ġewwa r-raħal tal-imġar. Għal din l-attività li issa saret parti mill-kalendarju ta' eluf ta' Maltin, attenda l-kap tal-Partit Nazzjonalista Idrin Delija, fejn kellu l-opportunità jiltaqa' mal-bejja differenti u l-familji preżenti, partikolarment mat-tfal u żgħażagħ. Preżenti kien hemm ikoll il-President tal-Kunsill Ġenerali Kristi De Bono, il-Koordinatur Politiku Jean-Pierre De Bono, kif ikoll il-kandidati għall-elezzjoni tal-Parlament Ewropew Roberta Metzola, Dione Borg u Frank Psajla. Idrin Delija ltaqa' wkoll mar-raħħala imġarrin li kienu qed ibiegħu il-frawli, fejn kellu l-opportunità jifhem aħjar l-isfidi li ltaqgħu magħhom dawn in-nies fuq il-lanz tax-xogħol tagħhom. Kienu bosta l-gabban li ramaw bikel u pasti tal-frawli fil-pjazza imġarrija u tul it-triq ta' qudiem il-Knisja. Minn pastizzi tal-frawli sa pasti tal-ġam u minn xarba friskanti sa liker tal-frawli. Intramat ukoll infjorita ta' tizzuntir bil-frawli kif ukoll kien hemm qatta tpinġijiet li saru mit-tfal ta' bosta skejjel primarja, b'rabta mal-frawli, fejn ġew esebiti fuq barra tal-iskola primarja tal-imġar.